L-erba' filgħaxija l-Prim Ministru Robert Abela u l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech iltaqgħu għal dibattitu organizzat mill-Awtorità tax-Xandir sigħat qabel l-għeluq tal-kampanja elettorali qabel il-votazzjoni għall-Parlament Ewropew u l-Kunsillu Lokali s-Sibt li ġej. Dr. Abela tkellem dwar l-ambjent u qal li fl-2006 l-Partit Nazzjonalista kien daħħal il-bajja ta' Witilajn bħala post li jista' jsir żvilupp fih u kien dan il-gvern li fis-snin li għaddew waqqaf applikazzjoni biex issir jott marina f'din il-lokalità. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li nofs il-multi li tat l-Awtorità tal-Ambjent u Riżorsi huma lill-Gvern għaliex ix-xogħol mill-entitajiet fih dan ma jsirux kif suppost. Dwar il-pjan lokali tal-2006 qal li kien Kunsillier Nazzjonalista f'Santa Luċija li rnexxielu jwaqqaf żvilupp simili u għalhekk qal li l-Partit Nazzjonalista bil-prof jaħdem għaċ-ċittadin. Il-Prim Ministru tkellem dwar il-kisbiet tal-Gvern fil-qasam ambjentali fosthom floti lura ta' ħondoq ir-Rumin lill-poplu u l-ħolqien ta' bosta spazju ġodda fil-qalba tal-lokalitajiet. Il-Kap Nazzjonalista qal li l-Partit Nazzjonalista għandu proposti għal kull lokalità f'Malta u Għawdeċ u dan jikkonferma għalhekk li dan huwa partit tal-proposti. Qal il-Partit Nazzjonalista ma jagħmilx il-politika lejlet l-elezzjoni biss kif jagħmel il-Gvern, iżda qal jippjana u jatwa. Qal li bil-prof il-Partit Nazzjonalista ġab l-isparijiet lura u issa dejb kawża biex iġib lura l-400 miljun euro li qal insterqu. Dr. Grech qal li l-Gvern nesal l-għalliema għal kollox. Bil-Prim Ministru jwieġeb illi l-erba' filgħodu l-edukaturi rċevew ittra bl-offerta l-ġdida u kemm kull wieħed minnhom se jkun qed jiżdied. Il-Prim Ministru tkellem dwar l-investimenti li qed isiru f'Malta fosthom dak tal-EasyJet il-ġimgħa li għaddiet. Qal li grazzi għal ħidma f'dan ir-rigward komplew jinħolqu aktar impjiegi ta' kwalità l żgħażagħ Maltin illi jridu futur aħjar. Qal li l-għażla tal-poplu s-sibt li ġej se taffettwa dak li se jiġri f'Malta fl-10 snin li ġejjin. Għaliex qal li b'aktar poter lill partit Nazzjonalista jitilqu s-sussidji fuq l-enerġija u l-iskema stabilità li qal il-Partit Nazzjonalista kontrija u jrid ineħħiha. Mistoqsi dwar dak li għaddej fil-politika internazzjonali, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Prim Ministru iffirma dokumenti fi Brussell favur id-difiża u għalhekk fi Brussell jgħid mod u f'Malta jgħid mod ieħor. Dwar jekk il-Palestina għandix tiġi rikonoxxuta bħala stat, Dr. Grech wieġeb affermattiv u qal li l-Partit Nazzjonalista jemmen f'soluzzjoni ta' żewġ stati. Il-Prim Ministru wieġeb li l-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola malli faqqat il-gwerra fil-Lvant Nofsani żaret lil Iżrael b'possibilità anke li tiddistabilizza l-Ewropa. Dwar is-settur tal-enerġija l-Kap Nazzjonalista qal li l-Gvern huwa bla viżjoni tant li se jikri generators biex jużhom għal ftit jiem biss fis-sajf. Dan wara li s-sajf li għadda kien hawn tuħ kontinu ta' dawl bil-Gvern qal jibqa' ma jippjanax. Il-Prim Ministru wieġeb li l-uniku pjan li kellu Gvern Nazzjonalista kien li jipprivatizza s-settur tal-enerġija. Fakkar kif il-Gvern din is-sena għamel aktar minn 70 km ta' cables sabiex tissaħħaħ id-distribuzzjoni tal-enerġija. Biex imbagħad din tiġi assigurata ġew mikrija dawn il-generators sabiex anke jekk is-sistema tfalli il-pajjiż ma jinqabad qatt mingħajr l-elettriku. Il-Kap Nazzjonalista qal li l-PBS u l-Awtorità tax-Xandir huma maħtufa mill-Prim Ministru u li dawn ixandru biss li jgħidilhom hu. Dwar id-dejn qal li l-Gvern attwali għamel dejn daqs il-gvernijiet kollha mill-indipendenza l-hawn u dan qal sar minħabba nuqqas ta' pjanar. Dr. Abela wieġeb illi d-dejn huwa taħt kontroll u kumparat mal-prodott gross domestiku huwa wieħed mill-anqas fl-Unjoni Ewropea.